Skont il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela, il-Maltin u l-Awċin bħalissa jgħixu kif kienu jgħixu qabel bdiet il-pandemija f'kumment meqjus minn ħafna fuq il-midja soċjali bħala wieħed surreali fil-waqt li fakruh fis-sagrifiċċji li ħafna għamlu f'dawn ix-xhur u għadhom qed jagħmlu. Fuq ir-radju tal-Partit Laburista Abela insista li l-attivitajiet kulturali reġgħu bdew iqumu fuq saqajhom, iżda fil-verità diversi rappreżentanti ta' din l-industrija jinsabu arkubtejhom u demoralizzati anke minħabba illi mhux qed isibu tekniċi wara illi ġew sforzati jibdlu l-impjieg tagħhom la darba dan is-settur ilu magħluq għal sena u nofs. Kritika wkoll minn ħafna l-mod kif Abela tkellem dwar is-sitwazzjoni tal-COVID-19 f'pajjiżna, dan kif ħafna nnutaw kif ftaħar bil-programm ta' vaċċinazzjoni iżda b'mod insensittiv injora għal kollox il-fatt li matul il-jum tas-Sibt sar magħruf illi sfortunatament familja oħra tilfet qariba tagħha kawża ta' dan il-virus RD. Il-Prim Ministru njora għal kollox ukoll il-fatt li fl-aħħar jiem l-CDC poġġiet fuq il-lista l-ħamra lil Malta wara iż-żieda li qed nesperjenzaw ta' kuljum fil-każi pożittivi, żieda illi waslet kawża ta' deċiżjonijiet żbaljati u tkaċkir tas-saqajn mill-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo bil-barka ta' Abela innifsu. U fl-istess waqt illi ammont ta' ħwienet baqgħu ma reġgħux fetħu wara li għalqu fost ir-restrizzjonijiet tal-pandemija b'miet ta' ħaddiema spiċċaw għal diversi xhur mingħajr impjieg Abela ftaħar kif ir-rata tal-qgħat issa naqset. Dik is-sitwazzjoni kienet ir-raġuni ewlenija biex ħafna għexu xhur ta' stress psikoloġiku fost sfidi kbar biex ilaħqu mal-ħajja. Il-Prim Ministru lanqas ma lissen kelma dwar il-fatt li Malta tqiegħdet fuq il-lista high risk tar-Renju Unit fl-istess grad tal-Botswana, il-Panama u Zimbabwe fost oħrajn, sforz deċiżjonijiet żbaljati tal-Gvern Laburista fl-aħħar snin. Dan wara il-Financial Action Task Force għedet lil Malta fil-Grey List għax ma tafdax li l-Gvern ta' Robert Abela kawża tar-reba għal flus li ħakmet il-kuriduri ta' Kastilja. Iżda għal darb'oħra, il-Prim Ministru għażel li jala għajnejh u jixħed kollox taħt it-tapit, daqs li kieku dawn ir-rapport internazzjonali ma jeżistux bis-serħan il-moħħ tal-investituri, in-negozjanti, il-professjonisti fil-qasam tas-servizzi finanzjarji u l-poplu Malti u Awċi kollu għadu il-bot.